kultura. Il-wirt kulturali li għandu il-poplu Malti mhux biss żgħir u jeħtieġ kura biex inħarsuh għal-ġejjieni. Mis-sena d-dieħla l-istudenti kollha li attendu skejjel sal-livell sekondarju tal-istat, tal-Knisja jew indipendenti ser ikunu intitolati biex iżuru flimkien ma' żewġ adulti magħhom is-siti u l-mużewijiet tal-Heritage Malta. Mingħajr ma jħallsu il-miżata ta' dħul. Dan l-aċċess se jkun qed jingħata kuljum is-sena kollha bla limitu. Valletta 2018 kienet esperjenza straordinarja li poġġiet il-kultura f'livelli li ma konniex rajna bħalhom qabel. Kif tintemm il-ħidma tal-fondazzjoni fit-8 sena, il-Gvern se jwaqqaf Aġenzija Kulturali tal-Belt Valletta biex isservi bħala punt ta' riferenza ewlenija għall-iżvilupp u l-attività kulturali fil-Belt Kapitali u sabiex il-legat li ħalla warajh Valletta 18 jitkompla. L-Aġenzija ser tħares ukoll bl-impenn biex riġenerazzjoni kulturali tal-Belt tibqa' għaddejja bil-għan li jissaħħaħ l-impatt fuq l-iżvilupp ekonomiku soċjali tal-Belt. Da ser wassal biex jolli l-livell tal-infrastruttura u s-servizzi. Sur President, irid insemmi li ftit tal-ġimgħa oħra sejjer jiġu inawgurat il-Mużew Muża fil-waqt li jitkompla x-xogħol fuq iċ-Ċentru Internazzjonali tal-Arti Kontemporanja Mikas.